Is-sena l-oħra Infrastruttura Malta bniet mill-ġdid 220 triq residenzjali. Dan ifisser medja ta' 4 toroq fil-ġimgħa, waħda aktar fil-ġimgħa meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Ħabar dan il-Ministru għall-Infrastruttura jinborġ f'konferenza tal-aħbarijiet fi triq residenzjali f'Ħażebbuġ li wkoll qed isirula x-xogħlijiet. Hawnhekk anke fil-preżenza ta' bosta uffiċjali minn Infrastruttura Malta ġie spjegat li dawn ix-xogħlijiet jikkumplimentaw il-Programm Nazzjonali għat-Toroq Residenzjali aħjar f'pajjiżna li huwa mifrux fuq 7 snin li ma' programm issa qed jidħol fir-raba' sena tiegħu. F'kummenti ma' One News il-Ministru għall-Infrastruttura jinborġ saħaq li dawn ix-xogħlijiet fissru kwalità ta' ħajja aħjar għal familji Maltin wawċin. Dawn huma t-toroq illi qegħdin jagħtu infrastruttura sikura u kwalità ta' ħajja aħjar lin-nies li jgħixu fihom. Hawnhekk jgħixu n-nies. Fil-220 triq oħra illi għamilna matul is-sena li jgħixu n-nies, jgħixu l-familji. U dawk illum jistgħu jgħidu illi bit-titjib li sar fit-toroq ta' qudiemhom qed jgħixu ħajja aħjar. F'dawn il-220 triq l-Aġenzija żiedet jew bniet mill-ġdid aktar minn 58 kilometru ta' bankini. Dan fil-waqt li qiegħdet 141 kilometru ta' servizzi ġodda għad-distribuzzjoni ta' servizzi taħt l-art li jinkludu pajpijiet tal-ilma, katusi ta' drenaġġ, katusi u kanali għall-ilma tax-xita, cables tal-elettriku u pajpijiet għal cables tal-internet u servizzi oħra tat telekomunikazzjoni. Sabiex lestew il-bini mill-ġdid ta' dawn it-toroq, il-kontratturi tal-Aġenzija użaw 121,552 tunnellata ta' asfalt. Ta' min isemmi wkoll kif dawn ix-xogħlijiet saru propju fl-istess żmien li l-Aġenzija kienet jew għadha għaddejja bl-akbar proġetti infrastrutturali ta' pajjiżna. Fosthom il-proġett tal-Marsa Junction, il-mini ta' Santa Lucia, il-Belvedere ta' Triq Exierem, il-Breakwater tal-Qrejten u l-proġett tas Central Link.